Il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' TVM il-ħamis ma rrapportax ir-risposta tal-Partit Nazzjonalista għal dak li qalet Stewart Healthcare b'reazzjoni għall-iżviluppi dwar il-kawża li d-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija kien fetaħ dwar l-iskandlu tal-Vitals meta kien kap tal-Oppożizzjoni. Il-Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija b'8 punti skjetti dwar dak li qalu is-sidien privati li wirtu l-iskandlu tal-Vitals u li turi kif ma wettqux l-investiment li suppost sar. Il-Kamra tal-Aħbarijiet tat-Television Malta minflok indagat il-press li qed iħallas il-poplu għal dan il-kuntratt korrott tal-Vitals għażlet li tirrapporta dak li qalet il-kumpanija privata mingħajr ma tirrapporta r-reazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista. Nies fil-qasam tax-xandir qalu lin-Net News li l-Kamra tal-Aħbarijiet tat-Television Malta f'dan il-każ reġgħet imxiet briga differenti. L-istatistika uffiċjali kif miġbura minn analisti għal Net News turi li fil-bulettin tal-aħbarijiet tal-ħamis TVM għal darb'oħra iddedika iktar minn nofs il-bulettin biex wassal il-messaġġi u l-konferenzi tal-Gvern Laburista u dedika biss 4% tal-ħin dwar il-femiet tal-Oppożizzjoni. Il-Partit Nazzjonalista qal li dan huwa aġir inaċċettabbli lejliet elezzjoni ġenerali u l-awtorità tax-xandir għandha tieħu azzjoni minnu fih biex tiżgura li l-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS timxi briga editorjali li tagħti stampa veritiera ta' dak li qed jiġri f'pajjiżna.